Bernard Grech qed jaffaċċja pressjoni ġdida sabiex ineħħi lill-predeċessur tiegħu Adrian Delija. Din id-darba talbiet saru waqt programm online mill-Laqda Repubblika permezz tal-eks kandidat nazzjonalista u ħaten Beppe Fenekadami Kevin Kassar. F'intervent li għamel fi programm li għalih kien hemm mistiedna wkoll l-eks Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija u l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Kassar li qatt ma sab saqah meta kkontesta l-elezzjoni reħila jgħid li biex il-partit juri li hu serju irid ineħħel il-kull minn fuqu hemm inkjesta maġisterjali. Talba ċara biex jitneħħa Adrian Delija mill-partit hekk kif hemm inkjesta maġisterjali għaddejja dwar flus li huwa allegatament irċieva mingħand Jorgen Fenech. Li jridu jinbidlu huma il-partiti stess. U l-partiti stess, li huma, ovvjament għandna problema ferm ikbar fil-Partit Laburista, imma dawk l-elementi li mhumiex integri, li hemm suspetti serji fuqhom, li kienu hemm inkjesti maġisterjali għaddejjin fuqhom, ma jistgħux jibqgħu hemmhekk. Titnaħħihom. Kienu bosta qrib it-tmexxija ta' Bernard Grech li kif semgħu din id-dikjarazzjoni fetħu għajnejhom beraħ u bewqu f'ommhom hekk kif ma kienx mistenni li l-establishment nazzjonalista permezz ta' ħaten Beppe Fenekadami kienu ser jimmontaw iżjed pressjoni fuq Grech bħalissa. Dan meta Grech diġà qed jaffaċċja qasma fil-grupp parlamentari minħabba d-diskussjoni tal-kannabis. Il-fatt li ntuża programm tal-Laqda Repubblika biex issir din it-talba lil Grech tkompli żżid il-pressjoni fuq il-kap nazzjonalista li fl-aħħar tax-xahar li għadda kienu wedhom il-lealtà kollha tiegħu meta mar magħhom fi protesta barra id-depo. Adrian Delija huwa kkonfermat mill-Partit Nazzjonalista bħala kandidat fuq żewġ distretti fost l-oħrajn fuq it-tmien wieħed dak li fuqu jikkontesta l-istess Beppe Fenekadami. Ironikament kien ħatnu stess li b'mandat mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista reġa' għamel pressjoni biex Bernard Grech iqalfat il-barra lil Adrian Delija mill-partit. Xi ħaġa li Bernard Grech qed iżomm lura milli jagħmel mhux għaliex għandu xi mħabba speċjali lejn dak li kien hemm qablu, iżda minħabba li d-deċiżjoni bħal din tista' tiftaħ beraħ il-konsenturi preżenti fid-Dar Ċentrali.